il-lejla stess, il-Kunsilliera Antoinette Bezzina, li kifet fuqa ta' responsabilità tal-Kunsill, batet email id-direttur tal-Konsilli Lokali sabiex tinformaħ formalment, mhux għax ma jafx tamma, tinformaħ formalment dak li ġara, għaliex hekk imorru l-affarijiet, u titolbu wkoll gwida se jiġri minn issa l-qoddim. Però wkoll talbitu fl-istess email sabiex jassigura illi ma jerġa' ikun hemm id-diżordni illi kien hemm fil-laqgħa li għaddiet. Jiena nifhem li l-poteri tal-direttur tal-Konsilli Lokali, u nirringrazzjah ukoll tal-ħidma kollha tiegħu, huma limitati f'dak li għandu x'qasam ma' amministrazzjoni pura tal-Konsilli Lokali, il-Konsilli Lokali huma autonomi. Però ovvjament hemm ir-regolatur li huwa prattikament id-direttorat tal-Konsilli Lokali. Allura issa qegħdin nistennew dik il-gwida mingħand id-direttur u iktar minn hekk mingħand il-Ministru. Għax irridu nenfasizzaw il-direttiva ma ħriġiex il-Partit Nazzjonalista, id-direttiva ma ħriġiex id-direttur tal-Konsilli Lokali, id-direttur tal-Konsilli Lokali ikkomunika d-direttiva, id-direttiva sabiex inħatar is-sindku skont kif qed ngħidu aħna, ħarġet mill-Ministru Bonnici, ħarġet minnu u ta' direttiva ċara lill-Konsilliera kollha. Jiena nixtieq nirringrazzja il-Konsilliera tagħna kollha, l-Antoinette mod partikolari, però anke l-Graziella, l-Donja, il-Len Fenek u anke l-Daniel Grima tal-kolleġjalità li qegħdin juru għaliex kieku mhu wasal nisa hawnhekk. Il-Partit Nazzjonalista għandu kontroll sħiħ fuq il-Kunsilliera tagħna f'San Pawl il-Baħar. Il-Partit Laburista m'għandux kontroll fuq il-Kunsilliera tiegħu ta' San Pawl il-Baħar għax kieku għandu kontroll ma kienx iħallihom jagħmlu dik xi ħaġa verament tal-mistħija illi jagħmlu nhar il-ġimgħa. Jien nassigura ħaġa waħda biss. Aħna tlaqna mill-bidu konvinti u tkellimna ċar mill-bidunet. Mhu ħanħallu l-ħadd jisraq lill-poplu ta' San Pawl il-Baħar tmexxija nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar. Għaddew xarej dak il-messaġġ għadu ċar ħafna u qawwi daqskemm kien fl-ewwel ġurnata meta faqqet il-kriżi. Se nagħmlu minn kollox u qed nagħmlu minn kollox sabiex blajnuna anki tal-avukati tal-partit u nsellim minn hawnhekk il-Dr. Carlo Bonnici u anke il-Dr. Errol Kutajjer li huma l-avukati tal-partit fil-kawża li qegħdin nagħmlu. Inserraħ ħas kulħadd illi ħanamlu minn kollox sabiex nassiguraw illi dik il-fiduċja li tawna residenti ta' San Pawl il-Baħar naraw li tibqa' rispettata sal-aħħar ġurnata tal-mandat elettorali li aħna għandna.